Mifruxa fuq 3 km u nofs, it-triq ta' Marsalforn hija waħda mill-itwal toroq f'Għawdex bħalissa qiegħda tinbena mill-ġdid f'dak li l-Ministeru għal Għawdex sejjaħ bħala wieħed mill-akbar proġett infrastrutturali ta' toroq fil-Gżira. Il-Ministeru qal li x-xogħol qed isir f'kollaborazzjoni mal-għaqda mhux governattiva din l-Art Ħelwa biex jintlaħaq bilanċ bejn l-iżvilupp u l-ambjent. F'dan l-isfond intqal ser jitħawlu madwar 300 siġra indiġena matura fil-waqt li aktar minn 200 siġra oħra ser ikunu salvati. B'dan il-mod ser tinżamm karatteristika ewlenija ta' triq dik li jkollha siġar fuq iż-żewġ naħat. Daniel Ċilja f'isem din l-Art Ħelwa Għawdex laqgħa li dak miftija mal-Ministeru fl-ippjanar qiegħed jitwettaq biex it-triq ta' Marsalforn ser tkun isbaħ b'aktar siġar. U s-siġar ta' warajja wkoll li kienu ħajitneħħew u biftehim mal-Ministru Camilleri wasalna biex iċċalqet ftit it-triq u din il-qasma fejn hemm is-siġar fiha baqgħet f'posta, is-siġar biċċa minnhom kellhom jinqelew u jerġgħu jitwaħħlu. Fuq il-lan tax-xogħol il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri qal li nbidlu qegħdin isiru ħafna servizzi ġodda taħt l-art qed jiġu installati pajpijiet ta' new water għal bdiewa, mod ġdid għall-immaniġġjar tal-ilma tax-xita u sistema ġdida ta' dawl. Dejna niftħu partijiet minna anke wara tajna t-tarmak fuq numru ta' lejn sabiex ovvjament inħallu il-flow għaddejja lejn Marsalforn. Ser nibqgħu naħdmu sabiex sas-sajf li ġej ikollna propju din it-triq taħdem li tkun kważi lesta li tkun tista' twassal il-flow aħjar lejn Marsalforn. Bħalissa x-xogħol għaddej fuq 3 żoni tat-triq fl-istess ħin fl-inħawi tal-Knisja tal-Kapuċċini, f'tarf il-bini tar-Rabat, qed isir titjib tal-junction, bankini u żoni ħodor ġodda bil-għan li tinħoloq pjazza pubblika aktar organizzata u aktar sigura.